Għandi xi ħaġa. Għandi xi ħaġa. Tara! Għandi Tagen mill-Malmara. Tagen ħra momenti aħjar f'ħajtu, il-ħendel qed jiċċaqlaq, wasal iż-żmien li jinbidel u perezz li nispera mhux qed tara l-mara bħalissa, nispera li jinsraqtilha Tagen għal volja nsajr jien iktar milita, ma insomma. Jiena ħaniċċellenġjak. Tista' tawwiġilna d-ditta. Wieħed biss imma, wieħed biss. Ma għandek subajk. Għandi subaj miksura. Tista' still. Għax dak rfajt xi ħadd. Nieżel 50 kilo rfajthom. Għax qed nipprova Guinness World Record tal-subaj. Mhux hekk, nagħmlu ieħor waqt fiż-żifna għaliex ma lile. Taħseb tista' tipprova tagħmilna live. Nipprovaw. Alla volja int għandek subajk naqa' miskin, nipprova. Mela ara, jiena ħantiwlek. Fajtni challenge oħra. Dajtek challenge, għandek il-kamera tu hemmhekk ħatkun kollha li l-għenet biex ngħidilkom dan huwa Tagen, Tagen ta' vera. Mela jiena ħanħallik f'idejk mhux ħantelfek, f'idejk. Sorry, Sera, m'għandekx Tagen iktar. Unbelievable. Ħanara. Incredibly. Subajk għadu għarajt? Poġġi, stri. Darba da, kien Tagen, forsi jettara. Issa.